Ir-reġistrazzjoni ta' twelid u mewt bdiet tkun possibbli online permezz tas-sit tal-Aġenzija Identity Malta. Il-pubbliku jista' jirreġistra t-twelid ta' tarbija ġdida jew il-mewt ta' persuna billi sempliċement jimla formola ta' reġistrazzjoni online. Ħabru dan il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri u s-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza Alex Muscat. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-uffiċini tal-Aġenzija f'Birkirkara, Muscat qal li l-proċess kien diġà issimplifikat bl-uffiċċju fl-Isptar Mater Dei. Iżda din is-simplifikazzjoni se tieħu dimensjoni oħra. Fid-dawl li ta' kull sena jkun hemm medja sa' 4,100 twelid u 3,300 mewt. Qal li dan ifisser li madwar 7,400 familja kemm f'mument ta' ferħ kif ukoll f'taniket għandha iżjed kumdità u flessibilità biex tirreġistra ċ-ċirkostanza tal-ħajja. Din hija miżura biex tissimplifika l-ħajja ta' dak li jkun tal-familji kollha. Maltin tar-residenti kollha tagħna li jiġu bżonn dan is-servizz u allura jingħata servizz iktar faċli, iktar komdu, iktar prattiku sabiex niffaċilitaw il-ħajja tal-komunità tagħna. Minnaħat jew il-Ministru Byron Camilleri qal li xogħol Identity Malta semma li l-klijent għandu jkollu l-għażliet kollha qudiemu. Permezz ta' investiment fit-teknoloġija din naraw li tonqos il-burokrazija, li l-persuni ma jkollhomx għalfejn jiġu ġewwa l-uffiċini ta' Identity Malta u minn ġewwa d-djar tagħhom ikunu jistgħu jirċievu is-servizzi kollha li hemm bżonn. Staru wkoll li biex Identity Malta tonora l-obbligi tagħha aħjar lejn iċ-ċittadin dejjem għandha tosserva l-aħjar avvanzi legali u teknoloġiċi. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Identity Malta, is-Sur Anton Sevasta, qal li l-Aġenzija se tkun qed tmexxi numru ta' servizzi oħrajn online sabiex tilħaq il-miri strateġiċi diġitali tagħha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.